40 żagħżugħ u żagħżugħa mill-Fgura qasmu u ddiskutew l-idejat tagħhom għal spazju miftuħ ta' 52,000 metru kwadru l-Aġenzija Project Green se tagħmel f'din il-lokalità. Dan il-proġett u wieħed mill-4 proġetti mħabbra riċentament li se jsiru minn fondi Ewropej. L-Aġenzija Project Green iltaqet ma' dawn iż-żgħażagħ li jirrappreżentaw għaqdiet differenti minn din il-lokalità. Bil-periti ħadmu flimkien magħhom fejn iddiskutew il-karatteristiċi tal-proġett ippjanat u identifikaw proposti ġodda. Dan il-park il-ġdid fil-Fgura se jinkludi żona tal-logħob tfal, spazji għal adolescenti bi strutturi moderni ta' rikreazzjoni u żona ta' picnics. Dan il-proġett se jinkorpora prattiċi ta' tisbieħ sostenibbli bħall-introduzzjoni ta' pjanti indiġeni, ġonna tax-xita u d-disin li preserva u jsaħħaħ il-valur ekoloġiku taż-żona. Dwar l-ispazju miftuħ tkellem il-kap eżekuttiv ta' Project Green, Steve Ellun. Ġewwa l-Fgura bdejna bl-ewwel proċess propju hawnhekk f'District Park, żona li ħatkun kbira darbtejn daqs ta' qali, illum flimkien mal-Scouts u ma' numru ta' entitajiet oħrajn rajna xiridu iż-żgħażagħ u t-tfal tal-Fgura ta' dawn l-inħawi biex minn hemmhekk issa nibdew id-disinja għal dan il-proġett importanti li ser jagħmel verament id-differenza fil-Fgura, fil-Kottonera u fl-iktar żoni urbanizzati fin-naħa isfel tal-pajjiż. Membri tal-Fgura Scout Group waslu l-apprezzament tagħhom għal dan l-eżerċizzju ta' konsultazzjoni fit-tfassil ta' dan il-proġett. Ħassejna ruħna onorati ħafna li ġejna involuti biex naħsbu u niddiżinjaw dan il-proġett kbir li ħajsir fis-South. Għandna bżonnu u utli ħafna lina, għandna bżonn spazju miftuħ fejn it-tfal jistgħu jikbru u dan ħajkun proġett li ħajkun għal tfal tissa u għal ġenerazzjonijiet li ġejjin. Il-Kunsill Lokali tal-Fgura wkoll laqa dan l-iżvilupp f'din il-lokalità. Kunsill Lokali jemmen illi Project Green għamel pass il-qoddim fejn tidħol il-lokalità tal-Fgura, jella lix nafu kemm ilna dawn l-aħħar snin naraw fuq il-medja soċjali li n-nies tal-Fgura huma minsijin fejn jieħdu spazji miftuħa, però dal-aħħar ftit ġranet rajna il-proċess li beda f'hawnhekk fejn tidħol din l-art enormi li tista' tgħid waħda mill-ikbar artijiet naturali li hawn ġol pajjiż fejn ħadibda tiġi bil-mod il-mod ikkonvertita għal spazju miftuħ mhux biss għar-residenti iżda għan-nies tal-madwar.